Li qed isemmu l-kundizzjonijiet Markax. Hawnhekk qed nitkellmu mod ġenerali, mela fuq parir ta' tabib, eċetera, min għandu kundizzjonijiet mediċi bħal pereżempju it-sokkor fid-demm. Irid jieħu parir mingħand it-tabib speċifikament dwar x'taħjar jagħmlu u bagħad hemm dietitians u nutritionists li ħajgwidaw per se. Imma b'mod ġenerali qed nieħu pjaċir Mark qed isemmi ħafna affarijiet u xtaqt naqbad naqra mal semma illi aħna jekk ħanidraw nipprattikaw għadi rridu illi jiena jekk dan l-oġġett fih ħanqas sokkor minn dan. Jiena dan jekk ħanidra bih u nelimina lil dan mis-sistema tiegħi da ma nibqax nidrah, ma nibqax nieħdu. Sew. Ħaj joħroġ mis-sistema ħan insih. Daqshekk kollox. Bot mill-lajn, bot mill-qalb jgħidu. U fil-verità, meta tieħu tazza minnu dan. Tħossok ħafna. Il-ħalek tibda tħoss ma' U biex nipprepara dak li jkun minn bħalissa dejjem imdorri jieħu minn dan. U forsi ħajaqleb għad zero u ħajaqleb għad no sugar jew inkella ħajaqleb għad xi fruit juice pereżempju. Bil-fors li fil-bidu ħajti ma da mux l-istess tuħma, mela u xaħġa li ma li drajt ta' darba. Drajt ta' darba l-dejjek, bil-prattika. U xirridu namlu vera importanti, ħaniprofa nagħti l-prodott li ndawru biex naraw il-nutritional information. Jiena, bħala bniedem li per eżempju niproduċi da, nista' niktiblek the best drink for fitness. Ħadd ma ħajjt li xejn. L-ebda regola ma ksirt. Imma fuq wara jien obbligat bil-liġi li nikteb kemm fih sokkor eċetera eċetera. Jeżistu ċereali li jgħidulek li huwa apposta. Eżatt, a good for children pereżempju. Jew inkella tajjeb għal fiżika. Insomma, fuq din jista' jgħidu li jridu, nista' niktiblu jien Morales cereal. U da Morales qed biż ikun jaf li jeżisti da cereal, imma insomma. Mela jiena rrid indawwar il-label u ngħid isma' ħa nikkumpara da ma' dan. Ejja nassumi l-tnejn huma 100 milliliters. Wieħed fih 10 grammi zokkor ġo 100 milliliters, liħor ġo kull 100 milliliters fih 15. U tittoqgħod attent għax huma jgħidulek kull 100 milliliters. U dan ma jkunx 100 milliliters. Anke jiena meta ġejt biex naqra illum biex nara kemm ħanitfa' zokkor, kelli noqgħod attent issa jiena fissat u naf kif. Rajt il-100 milliliters imbagħad kelli noqgħod ngħid imma mela allura dirit nagħmilha times 5. Tifhem? Jiġifieri vera tridu toqgħodu attenti. In ġeneral, aħna diġà nafu x'fih it-sokkor u x'fih inqas sokkor. M'għandniex għalfejn immorru daqshekk komplikati jekk għamilt fruit juice id-dar. Ma tgħidilx moħħna li hemm daqshekk kwantità ta' sokkor. Fil-fatt kif rajna dak il-filmat. Dak il-filmat kien vera tajjeb. Ma kemm bdew jgħidulha pereżempju daqshekk sokkor ma turi dak it-sokkor kollu, ovvjament dak li jkun jibqa' skandat. U minn hemm anke jiġu ċertu idea ta' jien neħxin mill-ilma. Jina taf xnieħu dak naqra drink l-emmulaw imma dak naqra drink kemm fih. Sokkor. Vera, u ħanerġa' ngħidha. Mbagħad wara kollox jekk inti ħadd drink forsi tajtu iva ħad drink li inti għal drink mhux xi ħaġa li ħajimlik li ħajtik dak is-sodisfazzjon, imbagħad wara drink forsi ħaġa ġora. Jew ħadd xi biċċa bħal biċċa cake pereżempju. Fil-filmat li urejna qabel ma bdejna, anka fir-ross it-sokkor. Eżatt. Ngħidu illi ġoġi simna il-karboidrati isiru zokkor. Issa, x'inhu l-vantaġġ kbir tal-li pereżempju jiena dejjem iħobb ngħidha din, in-natura tatna id-deżerta naturali tagħha. Tatna dullieħ, il-ħawħ, it-tuffieħ li huma ħafna iktar ħelwin minn ikel ieħor mod naturali. Imma dan għalfejn huwa diffiċli li nieħdu ħafna minnu li kell naturali. Ġifieri, minkejja li fih zokkor u zokkor naturali, għalfejn huwa diffiċli nesaġeraw fih. Isu kważi anka natura tgħidlek isma' tieħux wisq minnu dan. Għax da mimli ilma, id-dullieħ pereżempju, mimli fiber, mela apparti, eżatt, apparti it-sokkor fih ħafna benefiċċji oħrajn illi ipattu ħafna għat-sokkor. Waqt illi daw jgħidulhom empty calories, jiena qed nieħu kaloriji mit-sokkor biss. La fiber, la attoma. Okej, għaw ħafna kummenti u ħanażlu.